ma tista' qatt tintruża triq li suppost tgħaddi minnha ħanajdu hekk 70 km u għandha s-safety ta' 70 km u inti tella 170 għax hemmhekk ħataqbeż kull tip ta' limitu. Barra minn Malta meta tella dal-ispiż huwa illegali kullum kien u mhux safe imkien ħlif ġoxi racetrack li jkollok jgħidu l-run ferja meta inti taqa' ikun hemm biċċa distanza kbira ta' 30 metru, 40 metru. Bil-gravel isu ramel bil-ġebel imħallat biex inti tilħaq titkaxkar fuqha u l-ġisem tiegħek inqas ħafna mill-veloċità. Il-kontroll idejjaq ħafna nies, però il-kontroll mbagħad tinduna li sar għall-ġid tiegħek u l-ġid tiegħek u l-dawk kollha ta' madwarek. Li minix xi favur tal-speed camera, nitkellmu onestament. Iżjed nippretendi li jkun hemm forsi pulizija tat traffic iwaqqaf il dak li jkun u jgħidlu kemm qed jiżbalja b'dak li qed jagħmel, kemm jista' jweġġaw, jista' jweġġa' l-ħadd ieħor biex jirrispetta anke tal-familja li ħalla d-dar, x'diżastru jista' jiġri meta jiġri inċident fatali.